Mela se naqraw episodju ieħor mill-Vanġelu skont Mattew fejn jgħidilek. U xin Ġesu ġie fid-dar ta' Pietru ra lill-kunjata tiegħu mixħuda fis-sodda bid-deni. U messila ida u d-deni ħallija u qamet u servitu. Kif sar flaxija ġabulu ħafna indemonjati u b'kelma xeħet il-barra l-ispirti u kura l-dawk kollha li kellhom xi invalidità. Ħalli titwettaq il-ħaġa mitkelma permezz ta' Iżajja l-profeta meta qal u nnifsu ħad-debolizzi tagħna u ġar il-mart tagħna. Amen. Missjan smawid. Ridulek ħajr tal-li inti marmejtniex bħala umanità illi rribellat kontra tiegħek bla ebda raġuni għax inti mill-bidu kont twajjeb magħna u għadek twajjeb. U inti wkoll ħadd l-inizjattiva sabiex tirrikjamana li kien nifsek permezz ta' Ġesu Kristu ir-rajes tas-salvazzjoni tagħna, l-awtur tagħha, sabiex fiha aħna nħbew, fiha aħna nsibu rifuġju dejjemi. Nitlobuk għalhekk mulej biex kif aħna nisimgħu ikollna apprezzament akbar ta' dan il-qarn tas-salvazzjoni li inti qajjimt fid-dar tal-qaddej tiegħek David skont il-weda tiegħek. Tolbuk sabiex il-kol kemm aħna nkunu mbierka dak kollu li nisimgħu. Amen. X'isem dan bniedem tawġieħ għal binalla li ġie biex jerfana minn ġol qiegħ halleluja Salvatur dan. Hekk inkantaw, hekk nemnu, u hekk aħna f'dan aħna nitennew il għaliex f'Ġesu ta' Nazaret rajna Salvatur mhux kif ippretendejni aħna. Imma Salvatur kif Alla fl-erf tiegħu ħatru u batu f'din id-dinja appuntu biex jirbaħna għalih nifsu. Għax kieku kellna nażlu Salvatur aħna. Probabilment ikun xi Salvatur illi l-hawnhekk jeqret il-faqar mid-dinja u kull diżabilità u jagħtina ngħixu ħajja komda bi flus iqomsu fil-but mingħajr bifsiet mingħajr tbatijiet però il-pjan Alla huwa wis aktar minn hekk. Wis akbar il għaliex f'ibnu Ġesu Alla qiegħed jagħmel kapulavuri tal-grazzja tiegħu minna l-koll nirrispondu għas-sejħa u l-istadina tiegħu. Ġesu hawnhekk qiegħed juri illi l-saħħa fiżika, ir-razza, l-istatus soċjali tiegħek, il-gender ma jagħmlux differenza għalih. Kull min jirrikorri lejh, kull min jersaq lejh ma jkunx imriex, ma jkunx diżappuntat. Fatti hu nnifsu qal illi kull min jiġi għandi jien żgurament ma nkeċċiex il-barra. Huwa Salvatur disponibbli għal kulħadd. Huwa Salvatur illi bħalma qal l-Apostlu Pawlu kull min jinvoka lill-ismu ikun salvat. Hawnhekk wara li Ġesu tratta, jekk tiftakru sewwa ma' wieħed lebrus, wieħed allura emarġinat mis-soċjetà, imbagħad ma' wieħed soldat Ruman, ċenturjun illi wkoll in-nies kienu ħarsulu bl-ikraħ għaliex invadilhom pajjiżhom bis-soldati tiegħu, issa jitratta ma' mara. Ma' mara illi dak iż-żmien fis-soċjetà tiegħu kienet in-nisa kienu imwarba u minsija. F'soċjetà li suppost kienu jafu aħjar minn hekk. Lut kellhom il-Bibja u kienu jafu li Alla ħalaq il-bniedem u ħalqu raġel u mara. U berikhom it-tnejn u qalilhom nistluktru u mlew l-art. Frattant il-preġudizzju fil-bniedem huwa qawwi, dil-mara miskina qiegħda bid-deni fis-sodda u Ġesu iva jindenja ruħu illi imur fuqha jaqbdilha jida ma qalilix trid tfiq hija xi ħaġa naturali għalina illi iva s-saħħa hija barka, Ġesu missela jida qajjima
u fejjaqa. Hawnhekk qegħdin naraw kif ta' bilħaq dak li għanniet Marija Ġesu fil-Magnificat huwa verismu. Fejn qalet illi l-ħniena ta' testendi għal dawk li jibżgħu minnu minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. Dak li rajna, dak li naraw iseħħ fil-ħajja ta' Ġesu illi hu għadda ifejjaq u jagħmel il-ġid, nibqgħu narawh minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. Alla ferrax lis-supervi fil-ħsibijiet ta' qalbhom, mela lill-imġewwin bi ħwejjeġ tajba u lill-onja li għandhom ħatta jkunu supervi u jaħsbu li huma suffiċenti fihom infushom, lill-onja bagħthom il-barra battala. Ma dawk li bindiema u dawk bil-sens ta' bżonn imorru għand Ġesu ta' bilħaq ifejjaqhom. Issa hawnhekk infatti hija interessanti dil-mara kienet il-kunjata ta' Pietru. M'aħniex ħaneħlew fuq hekk l-apostli kollha kienu miżżewġa u Pawlu għażel li jibqa' għażeb għal dik l-għażla tiegħi. Però għandi dritt bħal Kefa u l-bqija tal-apostli li nieħu mara li temmen biex tkun il-sieħba tiegħi fi żwieġ. Però Pawlu għażel ma jżid. Allura huwa żball gravi meta l-awtoritajiet tal-Knisja jimponu fuq ħaddieħor fuq dawk illi jaspiraw illi iservu fil-Knisja fit-tmexxija u t-tagħlim illi jgħidulhom ma tistax tissewweġ. Tibqa' ċelebi. Dan huwa żball kbir li sar beda jsir xi mijiet ta' snin, xi ftit ta' mijiet ta' snin wara li mietu l-apostli, tal-iżball kiber u għadu magħna sal-lum. Frattant, aħna nafu illi ż-żwieġ huwa imbierek minn Alla u Alla ibierek kemm il-dawk li huma miż-żewġa kif ukoll dawk li jażlu il-ħajja single. Iva, allura mi jipprova jħebaw jgħid imma Pietru għax kien ta' minn tal-ewwel, imma mbagħad rajna li jkun aħjar inti, allura qed tkun aktar għaref, jidhirlek inti aktar għaref minn Alla. Għax Alla wkoll meta ta' il-kwalifiki għat-tmexxija fl-ewwel Timotju kapitlu 3, l-ewwel ħaġa li jsemmi hija li għandu jkun raġel ta' mara waħda. Raġel il huwa fidil u jħobb mara waħda. U allura meta nwarbu il-kelma ċara tal-Alla, nkunu allura qegħdin nemmnu finna nfusna u mhux fl-Iskrittura mqazza. Imma dak huwa għaxin ta' parentesi, jridu niffukaw aktarx fuq il-predispożizzjoni ta' Ġesu illi jissolliva d-batija. Ġesu, ovvjament tafu intom illi meta ġie fostna ma fejjaqx kull mart f'Iżrael u fil-pajjiżi l-oħra tad-dinja. Verew le. Imma urina illi irid illi jissolliva u eventwalment jelimina kull tbatija. Skont il-programm tal-Alla. U allura dawk illi jirċievu favur minn għandu fil-każ tal-qari tagħna kienet il-kunjata ta' Pietru illi fil-li qiegħda b'denni ta' żiemel fis-sodda ma tista' tagħmel xejn malli Ġesu fejjaqa x'għamlet għamet u servitu. Din għandha tkun ir-reazzjoni loġika, reazzjoni raġonevoli, aħna hekk għandna nirraġunaw. Il-mulej fejjaqni. Il-mulej minn ruħ illi kienet ikkakmata, pressata, mafusa, bid-dnub u l-ħtija, Ġesu tagħna l-libertà, x'se nagħmel b'dil-libertà? Nażel il-inservih. Kif nistgħu nservu lil Ġesu Kristu? Pereżempju bl-evanġeliżmu tagħna, illi inti x-xandru, illi inti titkellem dwaru ma' ħaddieħor. L-Apostlu Pawlu jgħid illi ħajti nikkonsidra valur ta' xejn. Bħala mhix prezzjuża li għan-nifsi, ħalli ntemm il-korsa tiegħi, ħajtu penġija bħala tiġrija, ntemm il-korsa tiegħi u nwettaq is-servizz li rċivejt mingħand is-Sid Ġesu, il-kompitu jew aħjar il-biċċa xogħol illi nixed solennament għall-Evanġelju tal-Grazzja tal-Alla. Int min int m'għandniex kapaċi tas l-Apostlu Pawlu, tajjeb, però int min int mara jew raġel kbir jew żgħir kapaċi tagħti xhieda ta' Kristu. Aktar quddiem se naraw raġel li kien indemonjat, kien jgħix fl-oqbra, imma meta Ġesu illiberaħ
Għallu ma mur id-dar u għejt kemm il-mulej ħenna għalik. U minn hemmhekk jgħidu nibdew. Minn dawk ta' madwarna li ngħidulhom. Jekk inti pereżempju tfajla Kristjana issa konvertita u qed tgħix ġo familja ta' sitta illi ma jridux jafu balla. Kif se tevanġelizzhom, kif se twassilhom il-bxara tajba, l-għonet tiftakar illi minn dawk is-sitta persuna waħda biss kapaċi tibdel. Minn dawk is-sitta int bil-ħila tiegħek kapaċi tibdel persuna waħda lilek innifsek. Lil ommok, lil żewġek, lil ħutek ma tistax tibdilhom. U jekk tipprova tibdilhom qed tipprova tagħmel xogħol l-Ispiritu Santu. Wa l-Ispiritu Santu li inissel il-konvinzjoni tal-ħtija fil-qalb tal-bniedem. Int tagħti xhieda, int turi bl-imġiba reverenti u qaddisa tiegħek, bil-kelma mansweta tiegħek kemm il-mulej ħenna għalik. U l-konverżjoni jaħdimha l-Ispiritu Santu fil-qalb tal-bniedem. Ma dik hawnhekk diġà nistgħu nservuh lis-sit tagħna billi inxandruh ma' ħadd ieħor, nuru l-ferħ tagħna lejh billi naqsmuh ma' ħadd ieħor. Ukoll bl-imħabba. Blatti tal-imħabba ħafna drabi mhux għafen nagħmlu xi kapulavuri kbar li semmu fil-gazzetti, l-imħabba taħdem anke b'modi żgħar, b'modi illi il-massa tan-nies ma jagħtux kasom. Però Ġesu infatti fil-ġudizzja jgħidilna daqskemm għamiltu dan ma' wieħed minn dawn l-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. X'kienu qegħdin jagħmlu dawn nies id-dixxipli tiegħu? Jitgħu l-foqra, iżuru l-morda, ilibsu lil min m'għandux xilbes, jaraw kif jistgħu jissollevaw il-bżonnijiet tan-nies. B'mod umli mingħajr daq ta' trumbetti. Ukoll il-Ġesu nservuh bil-ħidma tagħna. Bil-ħidma tagħna. Meta ngħid bil-ħidma tagħna ma jfissirx xogħol jew impjieg biħlas jew b'salarju, le, kull ma tagħmel. Jekk qiegħed inti ssajjar għall-familja fil-kċina, tajjeb, jekk inti qiegħed tagħmel volontarjat, kwalunkwe ħaġa, jekk inti wkoll irtirat u qiegħed isservi l-ħadd ieħor b'xi mod, dik hija l-ħidma tiegħek. Pawlu jgħidilna kwalunkwe ħaġa li tagħmlu aħdmuha bil-qalb bħalli kieku qassit u mhux għan-nies. X'differenza tagħmel kieku mmorru għax-xogħol, u qabel tidħol mill-bib tal-fabrika jew mill-bib tal-lukanda fejn taħdem jew mill-bib tal-iskola. F'moħħok għandek li dawn sejħat li ġejjin jien nkun servi lis-sit Ġesu Kristu l-ħabni. Mhux id-dirigent, mhux is-supervisor, dak qiegħed hemmhekk u għandu xogħol x'jagħmel, u ħanirrispettaw u nobdih. Imma finalment il-ħidma tiegħi se nagħtiha mill-qalb bħalli kieku għas-sit u mhux għan-nies billi tafu li mingħand is-sit ħadd tirċievu il-premju tal-wird. Lis-sit Kristu intom qegħdin tagħtu. Allura li Ġesu li fejjaqna nistgħu nservuh issa bil-ħidma tagħna. Il-ħidma tagħna li jekk inwettquha sewwa tagħtina ħafna sodisfazzjon. Tberikna, Alla jberikna għax jagħmilna nies li kapaċi noffru servizz jew naħdmu xi ħaġa għal ħadd ieħor. Issa, Mattew l-Evanġelista hawnhekk qiegħed wara li semmi dan il-miraklu tal-fejqan tal-kunjata ta' Pietru, jagħtina sommarju f'sentenza waħda jiġbor fil-qosor u jfakkarna Ġesu mhux biss qed ifejjaq lil wieħed lebrus u lil wieħed ċenturjun u lil waħda mara, imma fejjaq kotra kbira ta' nies. Il-fejqan tiegħu kien abbondanti u meravigliuż. Il-sommarju tiegħu jgħid hekk, kif sar flaxija ġabulu ħafna ndemonjati u b'kelma xeħet il-barra l-Ispiritu kura għal dawk kollha li kellhom xi invalidità. U din jerġa' jirrepetija għal darba darbtejn li toħra fil-Vanġelu u diġà għala f'kapitlu 4. Jiġifieri Mattew kull darba qiegħed jieqaf u jfakkarna li mhux biss dawn l-episodji li qed jirrakkontalna bi ftit ta' dettall. Imma il-fejqan ta' Ġesu kien mifrux, kien wiesa ħafna iżjed minn hekk. Fejja individwi, fejja il-massa tan-nies, meta ġabulu dawn in-nies ġabulu ħafna demonjati, ħafna fejjaqhom il-koll.
huwa fejqan ukoll bla falliment għal darb'oħra naraw. Ikkura daw kollha li kellhom xi invalidità. Abi, ma trix tkun għaref biex tinduna illi kemm Ġesu u l-apostli tiegħu meta għamlu l-mirakli, il-suċċess tagħhom kien 100% suċċess. 100%. 100%. Dak li qed isir illum huwa fake, huwa fażull, tħallux impressjonakom, meta ifiq xi wieħed b'xi marda psikosomatika, ġeneralment jerġa' lura għall-istess marda wara xi żmien, ifiq xi wieħed lawlin u allura minn daqshekk biss jinkixef illi dan mhux minn Alla. Għaliex il-profeta tal-Alla li jitkellem f'ismu il-fejqan huwa kkura daw kollha li kellhom xi invalidità. Mi jipprova jimitaħ illum il-ġurnata jinkixef u lanqas jista' jġib skuża illi il-marit ma kellux fidi. Arawa illum stess, meta daħal għand il-kunjata ta' Pietru, resa fuqha, messila għaliex trid tfiq, imma żed importanti, għandek fidi biex tfiq. Kultant narawha dik, imma bħala regola ġenerali Ġesu ifejjaq mill-abbondanza tal-ħnina tiegħu lejn in-nies. Alright? Allura, il-fatt li kemm Mattew kif ukoll l-Evanġelisti l-oħra ma jiddejqux u lanqas għandhom apoloġija għala il-ħajja ta' Ġesu qed jirrappreżentawha minsuġa sfiq b'abbondanza kbira ta' mirakli. Illum il-ġurnata in-nies ħafna nies liberali iridu illi Ġesu mhux vera kien trasfigurat, mhux vera tema l-4000 biftit ħobs, mhux vera kien mqajjem il-mewt. Neħħi l-mirakli mill-ħajja ta' Ġesu u Ġesu ma jibqax jingħaraf. Ma jibqax jingħaraf. U l-Vanġeli jekk huma ta' 100 paġna jiġu ta' 20 paġna biss. Għaliex il-mirakolus huwa minsuġ ħaġa waħda fil-ħajja ta' Ġesu. U hekk nippretendu. Jekk Alla bagħtilna Salvatur sopranaturali skont il-ħtieġa tagħna, nistennew Salvatur li jagħmel emmejjel bħal dawn. Mattew kien xut okulari, ra bajnejh, sema b'widnejh dak li hu kiteb. U l-istess għamel Ġwanni, Marku u Luqa intervistaw nies oħra illi raw u allura kitbu dak illi skont il-riċerka li kienu għamlu. Irridu nistaqsu allura għala propjament, għala speċifikament. Ġesu wettaq ministeru ta' fejqan, illi huwa tant evidenti għal kun min jaqra imqar Vanġelu wieħed mill-erba'. Ħanaraw xi raġunijiet. Għala Ġesu fejjaq. L-ewwel waħda jagħtilna infatti Mattew stess fejdilna illi fejjaq il-dawk li kienu morda ħalli titwettaq il-ħaġa mitkellma permezz ta' Iżajja l-profeta li jgħix b'għod ieħor xi 700 sena qabel ma tweled Ġesu. Immaġinaw, kiteb dwaru qabel ma tfaċċa fuq wiċċ l-art. Iżajja kien qal u nnifsu ħad-debolizzi tagħna u ġar il-mart tagħna. Hawnhekk allura qegħdin naraw illi Ġesu fejjaq propjament biex iseħħu il-profezziji antiki. Mhux biss ta' Iżajja, imma tal-profeti l-oħra kollha illi l-koll b'xi mod jew ieħor tkellmu dwar il-miġja tal-Messija fil-milja ta' żmien. Tieni raġuni hija li bil-mirakli Ġesu tagħna evidenza qawwija illi huwa l-Messija divin. Huwa il-Messija divin, speċjalment meta nqisu xi klejmja dwaru nnifsu, mhux biss għamel mirakli. Għax faħam mill-aħħar l-apostli għamlu mirakli. Elija u Eliżew għamlu mirakli, ħafna nies għamlu mirakli. Mosè. Però Ġesu mhux biss għamel mirakli wisq iżgħet minnhom, imma wkoll x'qal dwaru nnifsu u kif aġixxa quddiem in-nies.
Per eżempju fil-Ġwanni 5 vers 17, wara li Ġesu fejja lil wieħed raġel nhar ta' Sibt, jgħidilna Ġwanni, allura minħabba fek il-Lut aktar feċċew li joqtluh għax mhux biss kien kiser is-Sibt fil-fema tagħhom. Mhux vera kien kiser is-Sibt. Ġesu għallem li tagħmel il-ġid u tħobb mhux 6 ijiem ma' 7 ijiem fil-ġimgħa. Alla mhux ħajrrestrinġina milli isma' f'dawn il-ġurnata tista' tagħmel ġid, imma f'dil ġurnata le. Imma għalihom Ġesu kien kiser is-Sibt, imma allura saħansitra kien qiegħed isejjaħ lill-Alla bħala missier tiegħu stess. U hekk jagħmel li hu nnifsu ugwali mal-Alla. Il-Lut femuh. Il-Lut ta' żmienu femuh bil-emil tiegħu u bid-diskors tiegħu illi Ġesu mingħajr mistħija, mingħajr riserva, mingħajr kwalifiki kien qiegħed jagħmel lilu nnifsu ugwali mal-Alla. Jien u missieri ħaġa waħda aħna, qabel ma kien Abraham jien hu. Il-Tumas illi stiednu biex idaħħal sebgħu fil-marka tal-imsiemer fil-kustat tiegħu u Tumas malli rajek għallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. U Ġesu laqa dik il-qima irċevija bħala leġittima għalih. Għaliex u Alla illi der fostna f'ġisem uman. U hekk aħna nistqarruh. Bil-mirakli li għamel Ġesu wkoll ipparteċipa fil-fluġieħ tagħna u simpatizza fil-mart uman. Mhix ħaġa rari illi ikonna bżonn immorru ninvistaw xi ħadd l-isptar wara operazzjoni jew għandu marda jew aħna nfusna. Konna mmorru għal xi intervent mediku, il-mart huwa realtà illi tmissa u tara ma' kullum kien. D-dinja tagħna il-pjaga is-saħta li aħna ġibna fuqna nfusna minħabba id-diżubbidjenza tagħna. Frattant Ġesu huwa solidali magħna. Ġesu huwa solidali aħna u għaddejjin minn dan il-wied ta' dmuħ. U nnifsu bekka magħna. Bekka mal-qabar tal-Azzru meta ra l-effetti avversivi tad-dnub. Għal xiex wassal id-dnub? Għal vistu, għal tbatija, għal uġieħ. U Ġesu bekka magħna. Ara ma naħsbux illi Ġesu huwa mbiegħed minna, ma jimpurtax minna il-mirakli li għamel, mirakli ta' fejqan fiżiku jagħtu xhieda abbondanti illi huwa Salvatur ħanin, Salvatur illi mill-esperjenza issa, il-fatt illi sar bniedem bħalna u għamilha magħna f'din id-dinja tagħna. Mill-esperjenza jaf x'jiġifieri l-agonija, jaf x'jiġifieri s-sofferenza, it-tfixkil, id-debolizzi, is-sentimenti mgerfxa tagħna l-bnedmin fl-illiet u fit-tbatijiet kollha tagħna. Jifhimna meta nħossuna konfużi, nħossuna mifxulin, kultant ukoll disprati, frustrati, miġuwa. Ġesu huwa Salvatur simpatetiku. L-Iskrittura tgħid illi aħna m'għandniex għażiż kbir li ma jħossx jew ma jissimpatizzax għad-djufijiet tagħna, imma kien imġarrab f'kollox bħalna, iżda bla dnub. Il-kumpassjoni ta' Ġesu hija fenomenali. Diġà smajtuni ngħid illi mill-emozzjonijiet, mis-sentimenti kollha illi l-evanġelisti jażlu biex jiddeskrivu l-Ġesu, il-kumpassjoni tiegħu hija l-ewwel waħda. Huwa Salvatur kumpassjonali, Salvatur li jħoss, Salvatur li jader. Mattew 9 jerġa' jgħidilna li x'ħin ra l-ġmiegħ tan-nies imtela bil-ħnien għalihom għax kienu mdejqa u mgerfxa bħal naċ li m'għandhomx raj. Marku jgħidilna li mbagħad allura għallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-min mgerfex, mifxul, żvijat, għalmu triq tas-sewwa. Ukoll l-istess evanġelista f'kapitlu 15 jerġa' itenni l-istess ħaġa. Ġesu sejjaħ lid-dixxipli tiegħu ħdejh u qalilhom għandi ħniena
minn dil-ġema tan-nies għax baqgħu miegħi jiem sħaħ u m'għandhom xejn xieklu. Taħsbu intom li Alla tagħna ma jimpurtax mill-faqar tad-dinja u ma jimpurtax mill-inġustizzja li qed isir fid-dinja. Alla qed jittratta ma' dan u wedna illi s-sitwazzjoni għad tkun irranġata. Għad tkun irranġata. Aħna salvati bit-tama. Salvati bit-tama. Alla jibda biex ifejja ir-ruħ tagħna, jiddikjarana ġustu qudiemu bid-dem tas-salib sabiex imbagħad inkun nistgħu nitqazzu għalih u allura nippreparaw ruħna għal dik il-smewi ġodda u l-art ġdida li fihom tagħmel ġustizzja. Ilna semgħu dwar dan u dinja t-tama tagħna mhux tama tal-pagani illi rridu ġenna tal-art f'dinja bid-dnub ma jistax ikun. Imma f'dinja mwielda mill-ġdid bħalma aħna imbagħad hemmhekk il-bniedem ikun jista' jgawdi lil Alla fil-sħuħija tiegħu. Ġesu wkoll ġar il-Mart tagħna għamel dawn il-mirakli biex jurina li huwa jara, josserva u jħoss għal qawwa distruttiva tad-dnub. Id-dnub li jikkawża kull mart. Ma nistgħux waħlu f'Alla illi imrat b'dil-marda jew ħaġa oħra. Kull deni li nesperjenzjaw u nġarbu huwa ħtija tagħna bħala umanità, huwa ħtija tagħna. Il-mart huwa kkawżat mid-dnub bħalma l-mewt jew ukoll il-paga jew is-salarju li jagħti d-dnub. Supremament però Ġesu ħad debolizzi tagħna billi qaċċat l-erq tagħhom. Qaċċat l-erq ta' dan il-mart divers li jkollna ħabtu wiċċna miegħu. Ġesu mar għas-sors. Mnejn ġejt batija u l-mart u s-sofferenzi fid-dinja. Ġesu attakka meta ġie fostna, attakka l-erq tal-problema. Id-dnub fina. Bid-dem tas-salib tiegħu. Ġesu issara u Ġesu rebaħ fuq il-debolizzi kollha tagħna. Il-mewt u kull ħaġa marbuta magħha hija meluba bil-Kalvarju. Diġà meluba bil-Kalvarju. L-istess Iżajja illi Mattew ikkwotaħ u qal biex isseħħ il-kelma ta' Iżajja l-profeta u stess refa' d-debolizzi tagħna, Mattew qed jgħidilna mela morru x'qal Iżajja. Aqraw il-kapitlu tiegħu sħiħ, kapitlu 53. Qed ngħidilkom jiena bl-awtorità divina. Mattew kellu li kiteb kien ispirat minn Alla. Qed jgħidilna li dak li kiteb Iżajja 35 huwa dwar Ġesu Kristu. Araw x'jgħid. Żgurament l-għali tagħna u nnifsu nefa' u ġar id-dwejjaq tagħna frattant aħna nfusna stmajnieh bħala milqut midrub minn Alla u afflitt. Iżda hu kien minfut għat-trasgressjonijiet jew għad-dnubiet tagħna. Fuq il-Kalvarju n-nies stmerrewh u għajruh u ċċikawh u insulentawh u għallu inżem is-salib ħanaraw li inti s-Salvatur. Ħanaraw li inti bin Alla. Frattant Ġesu kien qed isofri għal dnubiet tagħna mhux tiegħu innifsu għax ma kellux. Kien misħuq għall inikwitajiet tagħna, il-kastik għall benessri tagħna, il-well-being tagħna. Is-sħuħija tagħna li nkunu sħaħ fir-ruħ u fil-ġisem. Il-kastik għall benessri tagħna waqa' fuqu u bil-flagellazzjoni tiegħu aħna finna. Aħna il-kol bħal naċ żvijajna, tlaqnieh il-Alla, warrabnieh, ma rridniex nafu bih, żvijajna bħal naġa ignoranta illi ma tafx li mingħajr raj ma tistax tissopravivi fid-deżert il-naġa. Ma tistax tgħix. Bħal naġa aħna l-koll żvijajna. Imma s-sit ikkawża li l-inikwità tagħna, il-ħażen tagħna,
jaqa' fuqu. U allura Matteo qed jgħidilna illi il-mewta ta' Ġesu li kellha sseħħ aktar quddiem hija tpattija penali, hija tpattija forma ta' kastik għax id-dnub jeħtieġ ikun ikkastigat u Alla ma jkunx Alla jekk ma jikkastigax id-dnub. Ġesu ħa il-kastik dovut lilna fuq innifsu u hija wkoll tpattija sostituzzjonarja. Flok ma batejna aħna fejn? Għall-eternità fl-infern, Ġesu sofra dik it-tpattija minn flokna. X'isem dan? Bniedem ta' ġieħ għal binalla li ġie biex jerfana minn ġol ieħ, mhux biex ifejjaq l-emigranja tagħna neċessarjament. Jew forsi għax jiena ma nisma' sewwa, jew għax jiena għandi xi difetti ieħor. Eventwalment ħajfejqek minn hekk kifa. Eventwal jekk inti tiegħu ħajfejqek minn hekk. Imma ġi biex jerfana minn ġol ieħ. Halleluja, x'salvatur dan. Hekk huwa garantit allura illi dawk li benefikaw mill-fidwa tiegħu. Dawk illi għandhom irċivew minn għandu il-maħfra tad-dnubiet permezz tal-fidi tagħhom fih. Għad ikunu holistikament b'saħħithom. U din hija x-xewqa tagħna, din hija t-tama tagħna illi ma tistax tiddiżappuntana. Holistikament b'saħħithom. F'saħħitna f'kull sens, f'kull aspett, fir-ruħ u fil-ġisem. Rivelazzjoni 7 jgħidilna l-ħaruf, Ġesu, li fiċ-ċentru tat-tron se jirahom lil-niesu, se jirahom u se jgwidhom lin-nixxijat ta' ilmijiet tal-ħajja. U Alla jimsaħ kull dema minn għajnejhom. Bħalissa l-mart ġielna nolfqu u nibku u nagħlu. Alla jimsaħ kull dema minn għajnejna, kapaċi tissapporti, kapaċi tistenna. Kapaċi tistenna. Alla salvana fit-tama, illi dak li wedna jagħmlu, iwettqu. L-aħħar tal-Bibja jgħidilna Alla se jimsaħ kull dema minn għajnhom u l-mewt issa tkun iżjed. Missa tkun iżjed. Iċ-ċimiterji jsiru irrelevanti, il-funerali ma jsirux iżjed. Le, il-mewt missa tkun iżjed la luttu, la biki u lanqas ġieħ mhux se jkunu iżjed għax l-ewwel ħwejjeġ għaddew. Dawn huma l-ewwel ħwejjeġ. Id-dinja tissa misħuta minħabba dnub. Alla jirrinova bħalma qed iġeddet lilna sabiex iva fihom il-glorja t'Alla tidher u tkun manifestata. Min jgħid illum illi l-Kristjani m'għandhomx jimirdu u jekk jimirdu jaħtija tagħhom u għandhom xi dnub. Tajjeb iva niċċekkjaw illi jekk ġrali xi ħaġa forsi il-mulej qiegħed tiddixxiplinani, imma li ngħidu li ebda Kristjan, f'ebda ħin, f'ebda żmien mhux suppost jimrad, dana huwa erq illi meta aħna nilqawh inkunu qegħdin impoġġu lil nfusna f'qagħda imsejkna. Il għaliex patentament jidher fiċ-ċar illi mhux hekk. L-aħjar servi tal-Alla kienu afflitti b'xi mart. Ġob, Pawlu, Timotju, Epafroditu. Nistgħu nibqgħu nsemmu lista twila fil-Bibja ta' nies illi kienu għaddejja sinċira tal-Alla illi qegħdin jaqduh u frattant Alla bagħtilhom dik xewka f'ġisimhom sabiex ma jitkabrux. Dik ix-xewka jridu nilqawha il għaliex hija l-mod tal-Alla kif Alla jżommna umli qudiemu. U aħjar tkun umli u marit milli tkun b'saħħtek u kburi. U nispera naqblu fuq din. Ta' bilħaq il-mewt intelbet, diġà intelbet il-mewt. Għalkemm għadna narawha, però l-mewt diġà intelbet. Il-qabar barra minn Ġerusalemm huwa vojt. Ġesu eleb il-mewt, imma għadna qegħdin nistennew il-jum meta dawn il-benefiċċji ingawduhom fit-totalità tagħhom. Meta Ġesu fejjaq
lill-kunjata ta' Pietru u lill-serf taċ-ċenturjun u lill-bqija tan-nies. Ġesu qed jgħidilna li qatt jasal dak il-jum illi dawk kollha huma tiegħi, dawk kollha illi huma membri ħajjin tiegħi dawn ukoll qatt infejjaqhom f'kull sens. F'kull sens. Fl-aħħar mill-aħħar il-kunjata ta' Pietru Ġesu fejjaqa, però ma kien hemm ebda garanzija li ġiet ix-xitwa ta' wara u reġa' qabada rieħ ieħor u kellha tinxteħed fis-sodda. U eventwalment mietet bħal bqija tan-nies. Bil-Vanġelu Alla qed joffrilna minn issa stess. Minn issa stess. Għalfejn tilwi Alla u tgħidlu fejjaqni issa u bil-fors. U bil-fors meta Alla joffrilek xi ħaġa wisq aħjar. Il-maħfra. Qed joffrilek il-maħfra minn issa, maħfra immedjata, appena tindem, appena ġenwinament iddur lejn Ġesu Kristu. U tħadnu bħala s-Salvatur uniku tiegħek. Alla jaħfirlek. U aktar tard iwedek illi wkoll jirrestawra s-saħħa fiżika totali tiegħek meta jirritorna l-arusa mbagħad iva tkun preparata biex tilqgħu fil-ġmiel kollu tagħha. Għandek din il-perspettiva dwar il-Ministeru ta' Ġesu, dwar Ġesu bħala Salvatur. Kif qiegħed isalvana? Well, l-ewwel isalvana fir-ruħ. Aktar tard se jsalvana wkoll fil-ġisem. Però dik is-salvazzjoni fiżika diġà bdiet ukoll. La darba aħna imlaqmin fih diġà għandna l-garanzija illi se ngawdu saħħa fiżika meta jirritorna. Jekk ma għandikx din il-perspettiva, nista' ngħidlek minn issa. Ġesu se jiddiżappuntak. Jekk tippretendi illi infallibilment għal kull marda li titfaċċalek Ġesu se jfejqek, ħajiddiżappuntak Ġesu. Bħalma wkoll meta mar f'diversi bliet li ma laqgħux Ġesu hemmhekk ma għamilx mirakli. Ma rridu nifhmu il-programm tagħna. Liben kapaċi għamilna sħaħ u b'saħħitna fir-ruħ u bħala evidenza fejja fiżikament, la darba fejja fiżikament aħna issa bil-fidi naraw il-Vanġeli naqrawhom, nemnuhom u nafu illi dan huwa s-Salvatur. Dan huwa il-feddej maħtur minn Alla illi kapaċi jirrestawra lil bniedem lili u lilek għal dak il-ġmiel, dik is-sħuħija li jkunu ta' bilħaq bnedmin ta' vera, bnedmin awtentiċi quddiem Alla, bnedmin imbierka minnu għal glorja tiegħu u għas-sebħ tiegħu.